Il-Gvern jirtira l-abbozzi tal-liġi 53, 54 u 55 dwar l-edukazzjoni. Dan tħabbar il-ġimgħa fil-għaxija mill-Ministru ta' Edukazzjoni Evarist Bartolo waqt konferenza tal-aħbarijiet fil-Ministeru. Minkejja dan l-irtirar il-Ministru Bartolo baqa' jinsisti li l-abbozz ma kienx ta' teddida għal warrants eżistenti tal-għalliema. Waqt il-konferenza tal-aħbarijiet il-Ministru qal li kiteb lill-Speaker tal-Kamra tad-Deputati Anġlu Farrugia fejn arfu formalment bl-irtirar ta' dawn l-abbozzi. Il-Ministru appella l-Union tal-Għalliema l-MUT li la darba l-Gvern aċċetta talba tal-Union u l-abbozzi kienu rtirati biex jirtiraw l-istrajk ordnat nhar it-tnejn. Mistoqsi se jiġri minn dawn l-abbozzi, Evarist Bartolo wieġeb li se ssir konsultazzjoni mal-MUT. Isiru l-emendi biex il-liġi jkollha l-appoġġ ta' kulħadd u se jistieden l-MUT biex tkun preżenti meta l-abbozzi jaslu fl-istadju ta' kumitat fil-Parlament sabiex jaraw li l-emendi jsiru liġi kif maqbul. U kundanna l-attakki li saru fuq l-edukaturi fuq il-medja soċjali u għalli anki jekk l-istrajk isir l-għalliema xorta waħda se jkollhom il-protezzjoni tal-Ministeru.